Wara ġej il-Karnival, Frar Fawwar u Majistral. Ftit jiem oħra u jingħata bidu għal festa brijuża ta' sfin, kostumi mill-isbaħ u fuq kollox il-protagonisti tal-Karnival, il-karrijiet. Din is-sena 9 karrijiet setgħu kienu rrovinati bil-maltemp. Dan kieku ma sabux ken tal-imħażen fit-Tarzna. Inizjattiva li bdiet sentej ilu u li ħeġġet iżjed il-ħidma tad-dilettanti. Għena ħafna u xed tifhem għal-movimenti kbar u fej qegħdin ma tistax taħdem żgur. X'imkien kbir għandek bżonn bil-fors, qed tifhem l-elementi tax-xita u hekk kelli ħafna affarijiet barra hemmhekk fejn qiegħed. Il-fatt li qegħdin hawnhekk għena ħafna għax kieku bdix-xita li għamlet il-ġimgħa l-oħra dak il-karru is-sena xogħol li għamilna fih kieku ġetelaq dak. Fl-imħażen tat-Tarzna stajna naraw karru satiriku li bosta huma l-politiċi li sfaw fil-mira tas-satira karnivaleska. Bit-tema Malta tagħna l-koll, il-kreatur tal-karru Brian Bonnici spjega x'involvi l-karru. Provajna noqtu issues li nistgħu ngħidu hekk huma regolari għal pajjiżna, il-prezz tal-fuel, power station ġdida, iż-żwieġ u l-Unjoni Ċivili bej koppji tal-istess sess, il-legalizzazzjoni tal-ħaxixa u preżentajnihom l-ewwel nett ġlieda ta' argumenti preżentata fi ġlieda boxing bej Simon Busuttil u Joseph Muscat. Dawn il-karrijiet kollha jinġabru għal parata fi Pjazza San George taħt id-direzzjoni tal-karru tar-Re tal-Karnival. Karru li din is-sena se jippreżenta ċelebrazzjoni ta' 20 sena anniversarju. Anniversarju li għal-familja Ksisa ifisser ħafna minħabba li kollox beda minn missier Klinta Ksisa. Beda wieħed iż-żmien għaddej. Sfortunatament ħallina sentej ilu kien wasal fit-18 wieħed. In-nies u l-helpers kollha xtaqu li jiena uħuti flimkien ma' familja tagħna inkomplu din. Fl-isfond tal-aħħar irtokki tal-karrijiet, id-direttur tal-Karnival Jason Busuttil saħaq fuq il-livell artistiku li se jgawdi minnu l-pubbliku. Busuttil aċċenna għal fatt li l-programm tal-Karnival se jinkludi elementi li ma' żmien kienu eliminati, bħal Arċella, rid ta' żwieġ satiriku bejn arus u arusa. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici rrefera għall-investiment ta' 6 miljun euro f'bini ddedikat lill-artisti li se jkun qed jaħdem fuq il-Gvern. Bonnici qal li dan se jgħin biex il-Karnival jaġġorna ma' żminijiet tal-lum u jibqa' festa ħajja fil-kultura Maltija.